Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-mulej ma'kom. Eżis ħut illum 31 ta' Jannar il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan Bosco, saċerdot illi bħalma nafu ingħata kollu kemm huwa l-edukazzjoni u l-formazzjoni taż-żgħażagħ, speċjalment dawk l-iktar abbandonati fis-soċjetà ta' dak iż-żmien fit-19 seklu u biex anki din il-ħidma tkompli waqqaf żewġ familji reliġjużi illi jiddedikaw l-enerġiji tagħhom għall-edukazzjoni u l-formazzjoni. Nirringrazzjaw lil Mulej Alla għal dan is-saċerdot, għal dan il-qaddis illi tant għamel ġid mhux biss f'Turin fl-Italja, però l-eżempju tiegħu għal tant nies biex jimitawh u jagħtu każ dawk li l-iktar huma abbandonati fis-soċjetà. Nitolbu wkoll għal dawk il-persuni li għandhom din il-missjoni ta' l-edukazzjoni biex iħobbu b'qalbhom kollha lil dawk il ġew afdati f'idejhom. Sejrin noffru din il-quddisa wkoll għal ruħ Emelda u John Sammut. Fil-bidu ta' din il-quddisa fil-waqt li nirringrazzjaw il-Mulej Alla għal din il-ġurnata, nirringrazzjaw anke tas-sejħa tiegħu biex ngħaddu dan il-ħin miegħu fis-smieħ tal-kelma u nieħdu sehem fil-Ewkaristija ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti għażilt lis-saċerdot San Ġwan Bosco biex ikun missier u mugħallem taż-żgħażagħ. Imla lilna wkoll bl-istess ħeġġa ta' mħabba biex infittxu l-erwieħ u naqdu lilek biss. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lut, ħuti, la darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba hekk kbira ta' xhieda, ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malajr ifixkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. Nżommu għajnejna merfuwa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok lena li kellu quddiemu għata s-salib bla xejn ma qies l-għajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li għad għall-oppożizzjoni hekk kbira min-naħa tal-mitinbin biex ma tgħejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra d-dnub għad ma żammejtux hekk qiebes li wasaltu biex ixxerdu demkom. Il-kelma tal-Mulej. Ifaħruk Mulej dawk li jfittxuk. Ifaħruk Mulej dawk li jfittxuk. Ir-rott il-wedit tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jieklu l-fqajrin u jiġbgħu. Ifaħru l-Mulej dawk li jfittxuh. Ħatgħix qalbhom għal dejjem. Ifaħruk Mulej dawk li jfittxuk. Jiftakru t-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-Mulej u quddiemu jinxteħtu r-razzezz kollha tal-ġnus. Ifaħruk Mulej dawk li jfittxuk. Lilu jqimu l-bnedmin li jmutu, quddiemu jmil kull min nieżel ġo trabb.
ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Għalih tgħix ruħi lilu jaqdi n-nisel tiegħi, ixandru l-sidi l-nisel li għad jiġi, ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwielet, dan għamlu il-mulej. Ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Alleluja, alleluja, alleluja. Kristu rafa fuqu id-ġufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien wara illi Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira mixja warajh, kulħadd iross fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swiela xejn, imma talli marret għall-għar. Malli semet b'Ġesu ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu il-mantar, għax qalet: jekk immiss imqar il-mantar tiegħu inkun imfejqa. F'daqqa waħda it-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fija ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa: min messli l-mantar? Id-dixxipli tiegħu qalulu: qiegħed tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. Għalilha Ġesu: binti, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bis-sliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu: bintek mietet, għalfejn qiegħed tħabbtu iżjed lill-imgħallem. Iżda Ġesu semma x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: tibżax, biss inti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni ħu Ġagbu. Waslu id-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħalu għalilhom: dan l-istorbju kollu u dan il-biki kollu għalfejn? It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih, imma hu keċċihom il-koll il-barra, ħamjew lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha: talita jiġifieri t-tfajla qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mibluwejn bil-għaġeb. U hu wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom: jagħtu għatikol. Il-kelma tal-mulej.
Eżis ħuti f'dawn il-ġimgħat qed inkomplu naqraw siltiet mill-Littra lil-Lut. Bħalma forsi tafu dawn kienu ittri miktubin mhux hekk fil-vojt fix-xejn, imma kienu ittri miktubin lil komunitajiet insar, lil knejjes illi kienu jiltaqgħu biex jisimgħuhom il-kelma tal-verità, imma anki kelma ta' kuraġġ illi kienet tiġi mingħand l-Apostli u anki mingħand l-isqfijiet ta' dak iż-żmien. U mis-silta illi smajna llum narfu wkoll illi din il-komunità kienet għaddejja minn żmien diffiċli, kienet għaddejja minn persekuzzjoni u kien hemm xi wħud illi kienu waslu biex jgħejjew u jaqtgħu qalbhom. U allura ir-riskju kien illi jerġgħu lura għal ħajja illi kellhom qabel u għalhekk il-magħmudija tagħhom, il-fidi tagħhom tisfa fix-xejn. U interessanti is-suġġeriment, l-eżortazzjoni li jagħmel l-awtur ta' din l-ittra. Aħsbu f'Ġesù, erfgħu għajnejkom lejn il-mulej Ġesù biex ma tgħejjewx u ma taqtgħux qalbkom. Hekk din hija xi ħaġa tant importanti fil-ħajja tagħna l-insara. Naħsbu f'Ġesù. Speċjalment appuntu x'ħin inkunu ittentati naħsbu li l-fidi tagħna ma tiswa xejn, li l-fidi tagħna hija għal xejn. X'in inkunu ittentati naqtgħu qalbna. Hekk kemm hu importanti li fil-konkret matul il-jum naħsbu f'Ġesù, f'dak illi Ġesù jgħid, kif Ġesù kieku iġib ruħu f'din is-sitwazzjoni. Ġesù fil-mument ta' issa, fil-ġurnata tal-lum, x'għandu x'joffrili, liema don, liema grazzja qed joffrili. U għalhekk din hija xi ħaġa importanti li nistgħu niksbuha biss mis-smigħ tal-kelma t'Alla, mill-Vanġelu. Huwa il-Vanġelu illi lilna jenna naħsbu f'Ġesù u nerfgħu ħarsitna lejh. Ġesù li hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Jekk ma nagħmlux dan, nintilfu u naqtgħu qalbna. Kelma żgħira fuq il-Vanġelu tal-lum, San Mark b'mod sabiħ ħafna. San Mark għandu mod huwa awtur kapaċi ħafna. San Mark għandu mod kif jirrakkonta l-affarijiet mingħajr ħafna kliem kemm xejn fil-qosor, però fl-istess ħin bil-kliem bil-lingwaġġ li juża idaħħlek fix-xena anki fid-dettalji ta' dak illi jiġri. Ekku San Mark jirrakkonta żewġ sinjali, żewġ mirakli fl-istess ħin. Il-mara li kienet tbati bit-tnixxija tad-demm u t-tifla tal-kap tas-sinagoga jismu Ġajru illi kienet waslet fl-aħħar ta' ħajjita imbagħad eventwalment mietet. Laqatni dettall partikulari minn din il-mara li kienet tbati bit-tnixxija tad-demm. San Mark jgħid illi id-tbatija tagħha ma kienitx biss it-tnixxija tad-demm, imma kellha tbatija ikbar. Jgħid kienet batiet wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha u mhux biss ma swiela xejn imma talli marret għall-għar. Id-tbatija tagħha ma kienx biss il-marda imma l-kura illi ma kienx qed taħdem. Naħseb illi min għandu esperjenza ta' dan. Wieħed jgħaddi mingħand tabib għal ieħor, mingħand professur għal ieħor, xi kultant il-pariri tagħhom ma jaqblux flimkien. Wieħed jonfoq kważi kull ma jkellu u mhux talli l-marda tibqa' hemm, talli id-tbatija tikber.
Ek din il-mara illi ma setetx issib il-kura għal marda tagħha u min kien qed jipprova ifejjaqa kien jikkawżala tbatija akbar sa xħin ilteqet ma dak illi verament kellu il-fejqan għalija. Nitolbu din il-grazzja il-mulej Ġesu illum illi fih infittxu il-fejqan għal-mart tagħna. Għal-mart tal-ġisem tagħna bil-fors iridu mmorru għand it-tobba u l-professuri, anzi dak huwa d-dmir tagħna. Imma kemm hemm mart spiritwali, kemm hemm mart fir-ruħ tagħna, kemm hemm problemi illi nippruvaw infittxu elf soluzzjoni għalihom u għand il-mulej Ġesu ma jmorrux. U nagħmlu l-istess esperjenza ta' din il-mara, inkomplu sejrin għall-għar. Ejjew f'din il-Ewkaristija nafdaw lilna nfusna, nafdaw il-mart tagħna fidejn il-mulej Ġesu, it-tabib tagħna. Eżisħuti bil-fiduċja f'qalbna hekk kif aħna miġburin bħal aħwa fid-dar tal-missier ejjew noffru t-talb u x-xewqat tagħna. Ejjew nitolbu għall-Knisja kollha u għall-komunitajiet insara mad-dinja kollha sabiex bil-kelma u bl-eżempju iwasslu il-mulej Ġesu u l-fejqan tiegħu lil dawk li l-aktar huma mbeda u lil dawk li qatt ma semgħu bih. Nitolbu bl-interċessjoni ta' San Ġwan Bosco, edukatur, nitolbu għall-edukaturi kollha u għal dawk li jiddedikaw ħajjithom għal formazzjoni taż-żgħażagħ biex permezz tal-preżenza tagħhom iwasslu l-imħabba u l-ħniena tal-mulej Ġesu. Nitolbu għad-djoċesi tagħna f'Għawdex sabiex il-mulej jgħinna tkompli tinġabar madwar il-kelma tiegħu u tismagħha aħjar. Nitolbu lill-mulej biex ikompli iżejjinha biktar vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali u reliġjuża u għal ħajja miż-żewġa. Nitolbu għal dawk kollha li qed ibatu, niftakru fil-morda, fl-anzjani, dawk il-persuni li jgħixu fis-solitudni, dawk il-familji fejn hemm il-firdiet, kif ukoll dawk il-persuni li waqgħu f'xi vizzju illi ma jistgħux joħorġu minnu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, niftakru fil-poplu fl-Ukrajina u tant popli oħra li qed ibatu minħabba l-gwerer u l-vjolenza. Nitolbu għal mexxejja tan-nazzjonijiet sabiex jaħdmu dejjem għal paċi u l-ġustizzja. Niftakru fil-mejtin kollha li għandhom bżonn it-talb tagħna, b'mod partikolari fil-mejtin li għalihom qegħdin noffru din il-quddiesa, Emelda u John Sammut. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna, irroddulek ħajra d-doni tiegħek u għamel illi fik infittxu il-mistrieħ u l-fejqan tagħna, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Thank you.
Nitolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Fuq l-altar tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex inti bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok lill-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha ifaħħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċ reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demm tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet kollha, il-Presbiteri u d-Djakni. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Bosco u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu flimkien kif għallimna il-Mulej Ġesu. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma aħna naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Uri d-dawl ta' wiċċek lil-qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni Mulej, tħallinix ninfixel bik li qed insejjaħlek. Bis
nitolbu. Mullej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sid. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.